Quddiem il-Kumitat Parlamentari għal Kontijiet Pubbliċi, il-PAC, l-eks Ministru Konrad Mizzi giddeb lill-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana li qal li l-Malta tinsab xifer ta' falliment minħabba d-deċiżjonijiet ħżiena li ħadu l-Ministri ta' qablu. Whether I have any message with respect to what has been done in the past, what's been done, it has been done. All past actions, of course, are history. There's no way how those actions can be reversed. Iżda skont Konrad Mizzi mhux minnu li l-linja nazzjonali tal-ajru spiċċal f'dan l-istat minħabba deċiżjonijiet ħżiena li ħal gvern laburista fl-aħħar 9 snin. Is-sena li għamilt l-ewwel sena naqsel il-loss u t-tieni sena għamilna break even. Ir-realtà huwa li l-Ermalta żidet in-numbers. Fl-aħħar jiem kien ikkonfermat li nofs il-ħaddiema tal-Ermalta se jispiċċaw jitilfu l-impjieg tagħhom u minħabba deċiżjonijiet ħżiena li ttieħdu fl-aħħar snin illum l-Ermalta qed tagħmel telf ta' 170,000 euro kuljum. Sa dan it-tant quddiem il-PAC l-eks Ministru Laburista kompla l-preżentazzjoni orali tiegħu biex jispjega d-deċiżjonijiet li ħa fl-enerġija meta kien Ministru u dwar l-involviment tiegħu fl-iskandlu tal-Power Station tal-Electrogas. Matul il-laqa, meta missoqsi mid-deputati nazzjonalisti Beppe Fenekadami, Kerry L'Aquilina u Ryan Kallus, l-eks Ministru Laburista ipprova jikteb l-istorja mill-ġdid, fost l-oħrajn meta qal li ma kienx minnu li kien iżur il-bini fejn kien il-Bank Pilatus f'Taxbiex, meta l-filmati li kien żvela Net News juru mod ieħor. Kont morinti għand il-Pilatus Bank, u kienu jaqbduk il-kameras. Le, qatt ma mort għand Pilatus Bank, mu vera xejn. Konrad Mizzi kien Ministru għal 7 snin sħaħ u f'diversi ċirkostanzi kien imċanfar minn entitajiet bħal NAO u l-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika għal deċiżjonijiet ħżiena li ħa. Iżda issa qed jibqa' jgħid li qatt ma nqabad f'xejn ħażin. ħammart David Tick reżenja meta ħarġet l-istorja. Jiena għaddi hawnhekk għax m'għamilx xejn ħażin. Fil-waqt li ħarab milli jwieġeb jekk hux qed jiġi investigat mill-Pulizija, Konrad Mizzi ammetta li kull deċiżjoni li ħa kienet ibbażata fuq id-direzzjoni li kien itih il-Prim Ministru ta' dak iż-żmien Joseph Muscat u fuq id-direzzjoni tal-Kabinett li tiegħu Robert Abela kien konsulent. Jiena dejjem ħdim taħt id-direzzjoni tal-Prim Ministru u taħt tal-Kabinett. That is the truth. Minnaħa tagħhom matul il-laqa kienet evidenti li skumdità fost id-deputati laburisti preżenti fosthom il-Whip Glenn Bedingfield li saħansitra waqaf livell ta' arroganza fil-konfront tad-deputati tal-Partit Nazzjonalista. Konrad Mizzi esploda, x'fakkartu x'għandu l-pana, ma fuq esploda. Miljun euro. Mhux kapaċi il-verità. Ma naqsux ukoll atti isteriċi minn Konrad Mizzi li attakka kontinwament persuni li llum m'għadhomx fix-xena politika fosthom qraba tad-deputati tal-Partit Nazzjonalista.